Fiż-żjarat li għamel fil-Mellieħa u fis-Siġġiew id-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef saħaq li f'kull lokalità l-partit qed iressaq tim b'saħħtu ta' kandidati għal elezzjonijiet ta' nhar is-Sibt li ġej biex iħarsu l-interess tar-residenti u jkomplu jibnu fuq is-suċċessi li nkisbu fl-aħħar 5 snin. Fiż-żewġ lokalitajiet li żar id-deputat mexxej kien akkumpanjat mill-kandidati tal-lokal fejn iltaqgħu ma' numru ta' residenti biex jisimgħu l-aspirazzjonijiet tagħhom għall-lokalità li jgħixu fiha u jaqsmu magħhom il-proposti tal-Partit Laburista. Fil-Mellieħa kunsill lokali ieħor immexxi mill-Partit Laburista se joħloq spazji miftuħa ġodda, ifassal pjan għall maniġġjar ta' traffiku fiż-żona ta' dħul u ħruġ mill-Mellieħa, issaħħaħ il-preżenza tal-community policing u jagħti attenzjoni akbar għal bżonnijiet tar-residenti fil-Manikata, Selmun u Ladira. Bl-istess mod fis-Siġġiew il-Partit Laburista qed jipproponi r-reġenerazzjoni tal-pjazza bil-possibilità li ssir żona pedonali, il-ftuħ ta' park tal-familja ġdid, investiment fis-Siġġiew Sports Complex, iż-żamma ta' Arlabsi u twaħħid ta' aktar CCTV cameras għaż-żamma tas-sigurtà. Tkellimna dwar il-5 snin li ġejjin fuq il-programm ambizzjuż li l-Partit Laburista ressaq il quddiem għal residenti ta' din il-lokalità, diversi proġetti qegħdin fil-pjazza, xogħol ukoll fuq il-pjazza flimkien mat-tim ħabriek Laburista perswas li din il-komunità dan il-lokal jista' jkompli miex il-qudiem u għalhekk nappella l-Mellieħin kollha biex jagħtu l-fiduċja tagħhom lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista għall-elezzjonijiet lokali ta' nhar is-Sibt li ġej. Għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali l-Partit Laburista qed iressaq 381 kandidat u manifest għal kull lokalità b'700 proposta. Daniel Mikallef tenna biex nhar is-Sibt 8 ta' Ġunju l-elettorat jagħti vot ta' fiduċja b'saħħtu lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista kemm fuq livell lokali kif ukoll dak Ewropew.